Heku, mela, tal-aħħar ibaħħar, mħafna f-fajt tal-aħħar, iċċiraza fuq il-kejk, l-aħħar u mux l-inqas, daw nismu mħafna ġenerament ma ta' barku. U kol. Fafx ekk għaddix ta' samti ġas għal-barku. Ma jdejem za l-aħħar u. Ejnuni, sinjuri, standing ovation, keġofkom, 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 keġofkom. Lil-Awmana, lil-Awmana, lil-Melrose Mallia! Ella! Ella! Melrose! Isma, għandi naqqa kurzita, ġili kellek blind date? Le, għasħat. Illu ma daw il-sajt u għek tal-sajt tħol fuq għamu s-sibin xaħat. Għas Facebook page mandir. Vera, mandir, vera, vera. Ah, għas irrit. Ma triċ. Min jaf kemm hemm jixtieq u jagħmlu date miegħek. Ġieli ta' ħajdi naħ. Hija li jno jagħmel xi ħaġa fuqi u noqgħod nara minbagħad li. Hekk sekk orrajt. Biex inkun naf minbagħad. Naqgħa ta' wara l-Persjana jgħidu l-aħħar. Ta' wara l-Persjana. Imma tkun taf xorta. Imma nkun naf xorta. Isma' jiena għandek ċans istaqsini mistoqsija u ngħidlek iva jew le għax għandi xi ħadd hawnhekk għalik illi ġi. Biex jiltaqa' miegħek. Nafu sew? Taf li ma nafx hekk tafux immu jafek. Ovvja. Jafni, allura kif se naqta' jien jekk ma nafux. Kif tafu, ta'. Ejja mmorru mill-ambitu lieħor, ma naqta' lek il-kurzita mela. Dal-persuna mhux kbir, tibniewlek. Għandu. Għandu ħalli pomu f-snienu. ħalli pomu f-snienu. Mwaj, ma x-teċtix. Għara, nistajt erba affarijiet, mela. U għafen kbir tijak, b'ximot jisma l-Melrose Mallia kull-jum. Jisaxi. Jena simpatiċi kull-jum. Biex jara l-Melrose Mallia. Għatandu 23 sena. Wow. U għilu jisegwik, uħra ħamsa li. Mendu kellu 10 snin. Jisaxi. Iħob l-Melrose Mallia. Nieqgħu magħna? Mela. Nagħtu merħba lill-Kerr, sinjuri! Kerr Cortina! Flimkien ma' Father Christmas! Dana! L-ikbar fan ta' Melrose Mallia! Ġalt għajt miegħu jiena hu! U da diġà wettu jiena illi meta jiżewweġ ankantalu l-festa! Isfani! Ma lissa qegħdin hawnhekk! Meċa fej, tistan hi jizzewweċ. Mela, forse tam il-lubicċa. Lubicċa għek umbat. Bandalori kolla l-wien. Kartizar ma kullimkien. U bajtim għaret paljiet. Sparar paltana ma unimkien. It-fajlit u l-ġuventur. Libsu omos kull kulur, mal-brijju l-bisem maraġ ġej, għajatu daħ il-marċa d-dej. Ej! Viva l-festival team! Isma, metan tajt bijak l-ewel darba ma stajt ximbusek għax kien il-Covid. Ejja ħambus! Viva l-vaċċin! Viva l-vaċċin! Mela! Ħanibdew! Ħan saqsu naqa mistoqsijiet! Kert, kif bdiet din l-ammirazzjoni, din l-imħabba għal Melrose Mallia? Minn meta bdiet? Kellitin. Ħares li għawajdila. Kont nara simpatiċi. U meta kont nara simpatiċi, kont nuħgos nara lilek. Isaj. Kolla kont nħobb narom ta' ma lilek hekk xi ħaġa speċjali. U għadni salhom il-ġurnata, nara d-diski tiegħek, għadni nara ħsista simpatiċi. Għamlu ħabta neħħu fuq YouTube u bqajt niprofa nara kif na. U nara simpatiċi weekend break, simpatiċi camping, kollox rajt. Isaj. Isaj. U il-festa hekk. Kif għal fej il-festa xadda iktar kanzunetti? Il-festa, l-album fej fiħ il-festa dis-sena għal-qed għala 50 sena. L-allu. 50 sena. Għaxina kelli 18 sena u Sunday 68 u għala 50 sena. Għalla jibirkek. Jina. Thank you, thank you. Hi, xattila. Għadda sabiħa. Jina nuhu għos. Taf kemmu għobbok nis, u d-najda minn qalbi. Illi da ġuvnot Zazuħ ta' 23 sena li. Zazuħ ma kienx viż minn li fim laħarġet. Illi xorta wahda għandu ammirazzjoni kbira. Ponta u trummina. Ponta u trummina. Kolla f'dal album.
kollon ħab nisma. U l-aħħar darba li ntajna tajtek l-album l-ġdid tiegħi. Nisimgħu fiż-żgħir. Mary Rose, però Kurt għandu rigala lik ukoll. Ija, ġablek regal għal-miliet? Imma regal ma ġabux miegħu ġokaxxa speċi, għax ġabu miegħu tantu kbir li ma joqgħod ġokaxxa. Min se jiżewweġ, żgur. Tajt! Taflek tajt naħseb. Simma l-għana l-Father Christmas flimkien ma Gaetano, laħalli għamlu lek regal. Father Christmas! Hello! Hello, hello, Father Christmas! Ħadda lif! Għaxħajja, no? Minu lejn si ħaddej! Ejja, għom għetta bħeħ ma l-Gaetano! Rosen! Rosen! Pero! Gaetano ira tawwek! Mela, stenna xe, dak, għala, dak hoppil jako, dak hoppil dik, dak, bri, għamilna mix and match, għal-miliet, kif inti Gaetano? Nsellim il-miliet il-tajjeb li għonnet, fjom il-miliet. Gaetano jo ġobri xe, dak, ifħossi juhol. Poġġi, Mary Rose, Gaetano ja tawek biex aħna batinna ritratt li ħadem ħafna fuqu, Gaetano, u din hija deżin tal-libsa esklusiva lik li ħajagħmilek Gaetano meta trid inti u diġà ddiżinja, però inti tista' titkellem miegħu mbagħad x'tixtieq u x'ma tixtieqx. Hemmhekk qegħdin naraw Gaetano fuq l-iscreen, ħalli naraw id-diżin tal-libsa li ddiżinja lek Gaetano. Ħares hemmhekk, ara Mary Rose, ħares hemmhekk. Wow! Proset. Dik għalik. Bravo. Jekk tixtieq xi bidli tħajja minnhomlok, però dik hija libsa, rigal għalik, libsa esklusiva tażel il-kulur, tażel l-istil, laħalli ħitlek Gaetano u r-rigal huwa tal-miliet mingħand Gaetano u Kurt għalik dan il-miliet. L-aħwa. Tajjeb. Għalbi verament, ħalli jkun bla klin, da. Ħanibki. U ħana rakbija din il-libsa. Għax jiena nagħti ħafna u ma nafx nirċievi. Imma din hija xi ħaġa sabiħa. Lifta esklusiva l-Mary Rose ma' lejhom għand Gaetano. Ejja, tuma ħadd oħra jaħna l-wek. U nista' ngħidlek Gaetano ħantik parira. Ħajja sabiħa. Thank you. Forever. Issa ridu nkellmuk imma. Forever. Mela. Duru law, duru ħa kam sew. Ara, dik taf x'issemmiha l-libsa mill-kollezzjoni? Kif kien insemmiha l-festa jew fiesta bi Gaetano? Jo s-saħħar, mela inti. Mela, Mary Rose, fejdilhom xi ħaġa tal-aħħar. Nawguralkom dak kollu tixtieq qalbkom u jiena nieħu gost nara l xi ħadd jinħabbek. Thank you. Jiena ninkoraġġi dejjem imħabba sabiħa li tibqa dejjem li hija monoga kif jgħidu. Wieħed għal wieħed. Thank you. Proset. Thank you. Proset. Dik kienet is-sorpriża li Mary Rose mallija. Saħej. Aħna ħankunu magħkom għal-konklużjoni tibqa' hemm.